All-Agostiniani tal-Belt, il-festa ta' Santu Wistin ta' din is-sena hija waħda speċjali wara li għadu kif tlesta xogħol ta' żeba unduratura fuq il-vara ġdida ta' dan il-qaddis. Din il-vara nħadmet ftit ta' snin ilu u żżanżnet f'Ottubru tal-2017. Il-vara minn huxa fl-injam inħadmet mill-Kavallier Alfred Camilleri Cauchi u ibnu Aron biex ittieħu post l-ewwel statwa titulari li kellha din il-parroċċa. Il-vara l-antika ta' Santu Wistin kienet inħadmet ftit wara illi fl-1968 l-Knisja tal-Agustinjani saret parroċċa. Madankollu din il-vara ta' Santu Wistin illi wkoll kienet minquxa fl-injam ma tantx daħlet fil-qlub tal-parroċċani, anke jekk kienu saru xi xogħlijiet ta' rinnovar fuqha. L-istatwa kellha wkoll ħafna ħsara fosthom minħabba l-moffa li kibret fuqha matul is-snin. Kien għalhekk illi nħasset il-ħtieġa li l-vara tinbidel. Illum il-vara l-antika li tirrappreżenta lil Santu Wistin Dottur bl-erezija taħsaqah tinsab fil-kunvent tal-Agostinjani. F'din il-vara l-ġdida Santu Wistin liebes l-ilbies episkopali. Fidu mollija qed iżomm qalb taqbad, simbolu ta' dan id-dottur tal-Knisja u tal-Ordni Agostinjana. Fin-naħa t'isfel tal-vara hemm Anġlu Żgħir li qiegħed iġor ktieb bi frażi tal-istess Santu Wistin. Għax-xogħol taż-żeba u tal-induratura tqabbad l-indurator Horace Farrugia li huwa artist ta' esperjenza kbira f'dan il-qasam. Il-provinċjal tal-Agostinjani Patri Nesdigat spjega li l-proġett sar bil-kollaborazzjoni tal-Kunsill Nazzjonali tal-Arti. L-istatwa kienet inaugurata fl-2017 u żanżnet f'din il-parroċċa l-ewwel darba nkalli nħarġet purċisjoni sada tant għaddew 5 snin sakemm sar bedas ix-xogħol tal-induratura li żgraffjar u ż-żeba tal-istess statwa. Kienet statwa sabiħa anki fl-injam, imma iż-żeba u l-induratura tagħha tagħtiha anki ħajja ħafna isbaħ. L-istatwa ser tinħareġ proċessjonalment nhar il-ħadd 18 ta' Settembru fil-festa titulari.